Insellmilkom. Illum it-tlieta 22 ta' Diċembru nilqakom għal qudiesa u Rożarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelju tal-lum, Marija tfaħħar il-kobor tal-mulej. Marija, aħna nduru lejk b'tama sabiex bħalek ngħidu iva lill-mulej u nagħmlu dejjem ir-rieda tiegħu. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Kif għadkom kemm smajtu illum niċċelebraw il-jum tal-manifika tat-tifħir lil-mulej minn żewġ ommijiet. Isemgħu l-anja ta' Om Samuel fis-Salm responsorjali u mbagħad l-anja tal-Mama ta' Ġesu ta' Marija fil-Vanġelu tal-lum minn San Luqa. Qed nisemmu ħoss speċjali ma bibliku ħafna fil-quddies ta' dawn il-ġranet għax Jacob ġab iċ-ċetra. Ħafna drabi fis-salmi nisemmu din il-kelma iċ-ċetra, ma ċetra x'inhi? Hija proprju l-istrument li qed idoq b'tant abilità nirringrazzjaw Jacob f'dawn il-ġranet. U ċetra propju takkumpanja dan il-jum li fih aħna infaħru lill-mulej. Aħna il-poplu Mediterrani magħrufin ukoll għad-da. U tajjeb li llum f'dan il-mument ta' tifħir mill-ommijiet ta' Samuel u ta' Ġesu nitolbu maħfra ta' kemm il-darba anke fir-rabja tagħna kważi mingħajr ma rridu insallu, imma nsallu mhux bis-salmi, b'mod ieħor. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, int ħarist lejn il-bniedem imwaqqa fil-jasar tal-mewt. U oġbok tifdih bil-miġja ta' ibnek il-waħdini. Għatina nitolbuk li kif bl-umilta kollha nistqarru li hu sar bniedem bħalna. Hekk ukoll nissieħbu miegħu il-feddej tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien Anna tellet lil bina Samuel magħha fid-dar tal-mulej f'Silo. Ħadet magħha gendus ta' 3 snin, efa tqiq u żaq imbit u marret bit-tfajjel magħha. Hemm qatlu l-gendus u resqu l-tifel quddiem Eli u qantlu: Nitolbok, Sidi, daqskemm int ħaj, Sidi, jien dik il-mara li kienet wiefa hawn ħdejk titlob lill-mulej. Għal dan it-tifel kont tlabt u l-mulej laqa t-talba tiegħi u tani li tlabtu. U issa jien se nagħtih lill-mulej li jimkollha ta' ħajtu u kemm idum ħaj ikun tal-mulej. U qimu lill-mulej hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. Du ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien ferħet qalbi bil-mulej. Ferħet qalbi bil-mulej. Ferħet qalbi bil-mulej. Irtefet rasi fil-mulej. Iddiħaq fommi bl-edewwa tiegħi għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek. Ngħidu flimkien ferħet qalbi bil-mulej. Tkisser il-qaws tal-qawwijin
u d-dajfin tħassmu bil-ħila. L-imxebbajn bil-ħobs inkrew u ma baqgħux jitħabtu l-imġewħin. Il-mara bla tfal wildet 7 u tbilet il-mara b'ħafna tfal. Ngħidu flimkien ferħet qalbi bil-mulej. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja, inniżżel fl-imwiet u jtella. Il-mulej ifaqqar u jagħti l-ġid, ibaxxi u jolli wkoll. Ngħidu flimkien ferħet qalbi bil-mulej. Iqajjem mit-trab lill-imsejken u l-fqajjar jerfgħu mill-miżbla u jqegħdhom mal-kbarat biex jirtu tron ta' ġieħ. Ngħidu flimkien ferħet qalbi bil-mulej. O Sultan tal-ġnus, ġebla tax-xewka tal-Knisja, ejja u salva lill-bniedem li int għamilt mit-trab. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien qalet Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispiritu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnej fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħienja. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u għolla li ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħassib Iżrael għaddej tiegħu għax takar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed lil missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Dawn il-ġranet qegħdin naqraw silta wara l-oħra ir-rakkont li jagħti San Luqa ta' twelid tal-Messija wkoll imma ta' twelid ta' Ġwanni l-Battista il-Prekursur. Kellna tħabbira lil Zakkarija u mbagħad it-tħabbira lil Marija. Illum għandna dina l-anja ta' gratitudni, ta' ferħ li Marija tkanta fid-dar ta' Elisabetta f'Ajn Karim. Illum għandna wkoll l-om Samuel smajnija fl-ewwel qari tirringrazzja l-Alla, toffri t-tarbija li ingħatatilha wara li talbet ħafna il-mulej, għaliex il-mulej sema l-għajta tagħha u t-tifel għalhekk semmitu Samuel, Alla jisma'. U nistgħu ngħidu li dawn iż-żewġ innijiet l-għanja ta' Om Samuel li aħna qrajna fis-Salm responsorjali llum hija l-kontinwazzjoni tal-ewwel qari li mbagħad il-Knisja dadatta bħala Salm responsorjali. U l-għanja tal-Mama ta' Ġesu jixtiequ ħafna jekk qed jaqrom b'attenzjoni. Iż-żewġ ommijiet jitkellmu bl-istess lingwaġġ. L-ewwel nett iħarsu lejn il-mulej. Om Samuel tajt ferħet qalbi bil-mulej. U l-Madonna xtajt? Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. U nistgħu inkomplu inqablu dawn iż-żewġ għanijiet. Imma x'inhu huwa l-ħsieb forsi prinċipali f'dawn iż-żewġ għanijiet? L-ewwel nett dawn iż-żewġ ommijiet. Il-mama ta' Samuel ma setax ikollha tfal,
talbet il-mulej u fl-aqda tal-imħabba ma' raġel tagħha wildet lil dan it-tifel li mbagħad semmitu Samwel u tagħtu lill-mulej. Samwel mbagħad meta jikber isir profeta kbir u dak li jidlek lil David sultan. Mentri hawnhekk il-mama ta' Ġesu li tnissel mingħajr il-kooperazzjoni ta' raġel, tnissel bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, hi wkoll it-nisel tagħha huwa nisel li huwa frott kemm sema l-għajta tal-poplu tiegħu il-mulej. Nistgħu ngħidu li anke fil-mulej Ġesu fit-tarbija li waqt li qed tkanta dal-innu l-Madonna iġġor fil-ġuf tagħha, din it-tarbija wkoll frott ta' kemm jisma' it-talb tagħna l-mulej. Hija allura tirrealizza bħalma irrealizzat Samwel li l-wilt li qed iġġor fil-ġuf u li se twellet huwa frott l-inizjattiva ta' Alla. Huwa dan li aħna għandna bżonn niċċelebraw f'dan il-miliet. Aħna nħossu l-bżonn ta' Alla f'dan il-miliet ikkumplikat iżjed minn tas-sortu, ejjew indur lejn Alla u ngħidulu, Sinjur Alla, aħna għandna bżonnok. Aħna għandna bżonn l-intervent tiegħek. U aħna ninaqdu ma' daw iż-żewġ ommijiet, Samwel u l-mama ta' Ġesu, il-Madonna, biex infaħru lil Alla u nfakru lil nfusna ħaġa sabiħa li tajt il-Madonna. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. X'jiġifieri tibża minnu? Li inti tixxenna għalih, li inti tixxenna għalih bħala Alla li ġej biex isalvak. Għax hu juri l-qawwa ta' driegħu meta jħenna lina. Ejjew mulej nitolbuk għall-ommijiet kollha li qegħdin jistennew tarbija fil-ġuf tagħhom biex kollhom il-grazzja tiegħek li jilqgħu it-tarbija tagħhom u jarfu li dija barka kbira minn għandek. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li ma jistax ikollhom tfal biex fis-sofferenza sikta tagħhom joffru dak kollu li jistgħu jew fil-misteru kbir tal-adozzjoni jew tal-fostering u anke fil-maternità spiritwali u paternità spiritwali fil-komunità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina li aħna konfużi fuq l-iżviluppi tal-pandemija u fl-istessin inħarsu lejn il-vaċċin bħala sinjal ta' tama biex ma naqtgħux qalbna f'dawn il-mumenti diffiċli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal frontliners, il-health workers kollha, l-awtoritajiet tas-saħħa, kull min għandu s-seta biex f'din il-pandemija jimxi bil-għaqal, bil-ħeffa, b'ġenerożità u anke b'awtorità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex aħna li ħafna drabi lil mulej ma nfaħruhx, ma nirringrazzjawx biżżejjed, anzi kultant bi kliemna noffenduh. Biex il-mulej idawwa lil qalb tagħna u jagħtina sens biex ngħidulu grazzi. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li ħallewna dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. Mod speċjali għal familji li fost dan il-dawl u tlellix tal-miliet qegħdin fil-luttu. Biex il-mulej li jitwielet anke fil-maxtura tad-dulur tagħna u tal-luttu tagħna ikunu l-faraġ tagħna. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina l-umiltà ta' dawn iż-żewġ ommijiet li smajna llum ifaħruk għax fik sabu il-ken tagħhom. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Bitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għalmu lejn minn id-dejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Qalbna qawwija fit-tjubitek mulej nersqu bl-offerti tagħna lejn l-artal imqaddes. Saffina bil-grazzja tiegħek biex nitnatfu bil-qawwa tal-istess misteri li bihom qegħdin naqduk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħajl lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Li ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġni stennitu bl-akbar rosa. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mill-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu.
Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubitna palma naħfri li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebor ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija stimulaqda li jint trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubit tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Għamil mulej li aħna niksbu l-qawwa tas-sagrament li bih tqarbilna biex meta jasal is-Salvatur tagħna jistħoqilna mmorru nilqgħuh b'emil xieraq u naqilgħu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajl lil-Alla. Dawn il-ġranet ta' qabel il-miliet tal-militu tal-Epifanija xieraq nitolbu il-misteri tar-Rużarju tal-Ferħ. U noffru dan ir-Rużarju għal dawk kollha li qegħdin jistennew xi tarbija u anki għal dawk li ma jistax ikollhom tfal. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-Ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum għafrinna n-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħannix bit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-fruħt tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-fruħt tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-fruħt tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-fruħt tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-fruħt tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-fruħt tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-fruħt tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-fruħt tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-fruħt tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-fruħt tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-Ferħ
Meta sitna Marija marret iżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, kulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kun jum għatina l-lum, għaffirna d-dubitna palma nafru minnu ħati għalina daħannix fit-tġrib, izdeħnisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-fer, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, kulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kun jum għatina l-lum għafridna d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, daħannix fit-tġrib izzeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif
kif il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kun jum għatina llum aħfridna d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, daħalniex fit-tiġrib isseħnisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Giuseppe sabu l-Ġesu fit-Tempju jitkellem mal-orrief. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, daħalniex fit-tiġrib isseħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopanina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li tefa. Lilek nitnidu aħna nibku nolfu dan għal-wit ta' dmuħ. Eja mela avukata tagħna dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlopalina għaddisom Malla, xikun jistaqinna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kull li tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubitna palma nafru l-minuħati għalina, iddaħħanniex fi tiġrib isseħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jidrilu. jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal b'tana. Missier eternalla, Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Enna lina. Spiritu qaddis Alla, Itlopalina. Trinità qaddisa Alla wieħed, enna lina. Imqazza Marija, Itlopalina. imqazza Malla, Itlopalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlopalina. ta' Kristu, Itlopalina. il-Knisja, Itlopalina. tal-ħnina, Itlopalina. tal-grazzja talla, Itlopalina. it-tama, Itlopalina. li żjed safja, Itlopalina. li żjed nadifa, Itlopalina. muxebba, Itlopalina. bla teba, Itlopalina. li tistħoq l-imħabba, Itlopalina. tal-aġeb, Itlopalina. tal-pariri tajjeb, Itlopalina. ta' min ħalaqna, Itlopalina. ta' min salvana, Itlopalina. xebba kollu kaqal, Itlopalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlopalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlopalina. xebba kollok seta, Itlopalina. xebba kollok ħnina, Itlopalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlopalina. mera tal-Qdusija, Itlopalina. tron tal-erf, Itlopalina. bidu tal-ferħtana, Itlopalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlopalina. amara ta' kull grazzja, Itlopalina. amara ta' kull tiba, Itlopalina. guarda mistika, Itlopalina. tori ta' David, Itlopalina. tori ta' lavorju, Itlopalina. dar ta' de, Itlopalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlopalina. bib ta' sema, Itlopalina. kewgba ta' filodu, Itlopalina. saħħa tal-morda, Itlopalina. ken tal-midimbin, Itlopalina. faraġ tal-migranti, Itlopalina. faraġ tal-imniktin, Itlopalina. għajnuna tal-insara, Itlopalina. sultana tal-anġli, Itlopalina. sultana tal-patriarki, Itlopalina. sultana tal-profeti, Itlopalina. sultana tal-apposti, Itlopalina. sultana tal-martri, Itlopalina. sultana tal-konfessuri, Itlopalina. sultana tal-verġni, Itlopalina. sultana tal-qaddissin kollha, Itlopalina. sultana mnisla minal l-ewwel teba, Itlopalina. sultana mtella s-sema, Itlopalina. sultana tal-Rużarju mqaddis, Itlopalina. sultana tal-familja, Itlopalina. sultana tal-paċi. Itlopalina. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Hen għalina. Lopalina għaddisom Malla, Biex ikun jisqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem, u li bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida,
kun inti l-għanuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema idfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. San Giuseppe ta' Qalb Safja, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlub glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu. Bekk naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb. Min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21-24-12-81 għal aktar dettalji. Il-Knisja tkompli tappella biex ilkoll nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Flimkien jew inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Insellmilkom.